L-investiment li qed tipproponi Sargas jammonta għal madwar biljun euro. U met jitolbu lill-gvern li lesti jibnu power station li traħħas il-kontijiet tad-dawl bin-nofs. Power station li tkun taħdem bi fuel li parti minnu jkun għadam ta' żebbuġ u l-parti l-oħra fossil fuel. Il-professur Edward Mallija qal lil One News li power station bħal din tħammeġ inqas minn tal-BWSC. Kif hija s-sitwazzjoni? Ovvjament ta' Sargas se tagħmel l-qassara. Fil-fatt impjant bħal da diġà jeżisti fi Stokkolma. Il-professur Edward Mallija li jispeċjalizza fil-qasam tal-enerġija qal li minn dak li ra u sema m'għandux għalfejn jiddubita li l-proposta ta' Sargas hija waħda ġenwina. Ġenwini ma' 18 xahar ilu l-kap eżekuttiv tal-kumpanija Sargas qal li ltaqa' mal-Prim Ministru iżda dan ftit li xejn ta' każ. Il-professur Mallija qal li dan lilu jinkwetaħ għaliex il-gvern kien missu tratta l-proposta ta' Sargas b'aktar serjetà għaliex dak propost huwa fattibbli u mhux straordinarju. Dil-proposta jista' jkun li l-awtoritajiet semgħu biha l-ewwel darba mingħand l-Onorevoli John Dalli. Ma tix tkun insomma malizzjuż jew għaref biex tara li mill-ewwel l-awtorità ma nżidilhomx tajjeb. Oriġinarjament is-seminar tal-ġimgħa kellu jsir Villa Bigi taħt l-awspiċi tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija. Iżda inħarġu l-inviti u tħabbru min kellhom ikunu l-kelliema il-chairperson tal-Kunsill Jeffrey Pulicino Orlando u l-Inġinier Nicholas Sammut dawn l-inviti kellhom u dan wara talba tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru biex il-Kunsill tax-Xjenza u t-Teknoloġija ma jkunx jaqsam xejn mal-organizzazzjoni ta' dan is-seminar peress li ma jaqax taħt id-dekasteru tagħhom. Jista' jkun li dik indikazzjoni oħra li l-awtoritajiet insomma ma niżidilhomx tajjeb. L-offerta u as-saġġ ma tantx ħadu ma trattawix. Il-professur Mallija appella biex dan is-suġġett jiġi trattat b'aktar serjetà u għalhekk dikjarazzjonijiet bħal tal-Prim Ministru huwa qal li għandhom jiġu evitati. Inkluż il-proposti li jinkludu li nużaw il-faħam, imma jidhirli illi l-gvern tiegħi bħala preferenza m'għandux imur lura għal soluzzjonijiet li jużaw il-faħam anke jekk il-faħam huwa l-iktar irħis. Rimarka vojta. Però eżjed minn vojta, skużi ta' għax il-Prim Ministru qed jinsa li jrid iħaddem l-extension ta' Delimara bi fuel li f'ċerti aspetti huwa maħmux daqs il-faħam. Heavy fuel oil biex isalva ċertu ammont ta' flus. Ingħataw l-ewwel żewġ divorzi mill-Qorti Awċija quddiem il-Maġistrat Josette De Micoli. Fl-ewwel każ il-koppja kienet ilha snin separata. L-avukat Justin Caruana konfermat li f'dan il-każ il-koppja resqet applikazzjoni konġunta tal divorzju quddiem il-Qorti tal-Familja. Fir-referendum 53% tal-popolazzjoni f'Malta Għawdex ivvutat favur id-dħul ta' dritt tad-divorzju f'pajjiżna. Imma Għawdex kien l-aktar distrett li fih in-nies ivvutaw kontra dħul tad-divorzju, b'70% jivvutaw le fir-referendum ta' 28 ta' Mejju li għadda. Fid-diskors tal-Baġit 2012, il-Gvern minflok ħabbar deċiżjoni dwar l-estensjoni tal-lif tal-maternità tefa' responsabilta fuq l-imsieħba soċjali biex ikunu huma li jiddeċidu sal-aħħar ta' din is-sena. U dan minkejja li l-Gvern huwa konxju li bejn l-imsieħba soċjali m'hemmx qbil fuq l-estensjoni tal-maternity leave. Meta tlieta filgħaxija ltaqa' l-Kumitat tal-Affarijiet tal-Familja, iċ-Chairman tal-MCESD Sonny Portelli ħabbar li l-istess kunsill ser jiddiskuti għall-ewwel darba dan is-suġġett wara l-Baġit fit-2 ta' Diċembru. Il-Gvern diġà mbagħad kif jagħmel is-soltu communication lili biex b'mod urġenti jimpoġġiha fuq l-aġenda tal-MCSD għad-diskussjoni u din ħatkun diskussa bħal nhar il-ġimgħa. Portelli żvela wkoll jumejn biss qabel id-diskors tal-Baġit, il-Ministru Tonio Fenek sema personalment l-opinjoni tal-imsieħba soċjali dwar il-maternity leave. Il-ġimgħa the Friday qabel il-the Monday li ġie hawnhekk. Dikinhar meeting li l-Kunsill bħala prassi ma jżommx minuti tiegħu il għaliex ovvja l-Ministru ikun żvela affarijiet illi jkunu ħajtħabbru fil-fismu u b'mod informali kien hemm kommenti qosra ta' xi jaħsbu l-imsieħba soċjali fuq l-introduzzjoni ta' dawn il-ġimagħtejn.
Dan ifisser li minkejja il-Gvern kien konxu li fl-MCESD m'hemmx qbil dwar il-maternity leave, fil-budget Tonio Fenek xorta ħabbar li qed jistenna li sal-aħħar ta' din is-sena tittieħed deċiżjoni fl-MCESD. Għalhekk l-imsieħba soċjali qed jintalbu li f'temp ta' anqas minn 30 jum li jinkludu l-festi tal-miliet jaslu għal deċiżjoni fuq din il-miżura li dwarha ma jaqblux bejniethom u li l-Gvern kien ilu żmien twil jopponi. F'Ottubru li għadda l-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali iffinalizza rapport dwar miżuri favur il-familja. Il-kelima laburista tal-familja Justin Karwana staqsiet għal l-lif tal-maternità ma semmix f'dan ir-rapport. Preżenti wkoll l-laqgħa tal-Kumitat tal-Affarijiet tal-Familja kien hemm il-kellima ewlenija laburista s-saħħa Mary Louise Colejro Preka. Fil-budget tas sena ilu kien imwiet li matul l-2011 jibdew jiġu installati n-numru ta' charging points għal vetturi elettriċi. Minkejja li wasalna f'Novembru il-weda baqgħet ma twettqitx. Sa issa kien imniedi biss il-kunċett ta' charging stations f'siti strateġiċi fejn is-sewwieqa jkunu jistgħu jċarġew il-vettura tagħhom mingħajr ħlas. L-użu tal-karozzi elettriċi huwa imħeġġeġ biex tonqos id-dipendenza fuq il-fuel kemm mill-lat finanzjarju u anke mill-lat ambjentali. F'temp ta' 5 xhur bejn April u Settembru ta' din is-sena l-Pulizija rċiviet 5 rapporti ta' abbandun ta' tfal. Waqt li ż-żewġ każijiet irriżultaw li kienu ġenwini, fit-3 każijiet l-oħra nħarġu akkużi fil-konfront tal-ġenituri jew il-każ ġie referut lill-Aġenzija Appoġġ. Min tarif li ngħata One News jirriżulta li f'April li għadda tifel ta' 5 snin tħalla darbtejn abbandonat minn ommu f'San Pawl il-Baħar. Każ ieħor li ġie referut lill-Aġenzija Appoġġ seħħ f'Ġunju wkoll f'San Pawl il-Baħar u kien jinvolvi tifel ta' 4 snin. Każ ġenwin li kien rapport ta' tifel ta' 4 snin li f'Ġunju stab waħdu fil-bajja tal-Adira. It-tifel instab jibki fejn ir-riżulta li kien intelef u ngħata lura lill-ġenituri.